Il-Valletta 2018 ħalliet legat tajjeb meta nħarsu lejn l-aspett kulturali tal-Belt Valletta, madana kollu naqset li tindirizza riġenerazzjoni denja tal-kapitali meta nħarsu lejha mill-lent tar-residenti fil-Belt. Dan ħareġ mir-rapport maħruġ mill-KPMG dwar l-impatt li ħalliet il-V18. Ir-rapport sostna li tul 2018 l-ammont ta' turisti li żaru l-Belt Valletta kiber mhux ftit u kompla jissaħħaħ anki fl-2019. Madankollu ma kienx hemm investiment biex titjieb il-ħajja tal-Beltin u biex il-Belt tilqa' fiha residenti ġodda. Fir-rapport ħareġ ukoll li ċertu attivitajiet fil-Belt Kapitalu fil-lokalitajiet tal-Madwar, inkluż il-Florjana u l-Ħamrun, ħallew impatt negattiv fuq ir-residenti u l-organizzazzjoni. Organizzazzjoni ta' dawn l-attivitajiet kellha tkun aħjar u wis aktar iffukata. Fost l-elementi negattivi li spikkaw f'rapport li ġie preżentat jissemmew il-ħsejja żejda, l-iskart esaġerat u t-teħid ta' spazji pubbliċi. Fl-istess waqt li jissemma l-impatt pożittiv li kien hemm fuq il-kapitali b'diversi proġetti u attivitajiet uniċi li kienu mifruċa fuq 12 il-xar. Il-V18 ġabet magħha investiment li ma bħalu li ma kienx ikun possibbli li kieku ma kienx hemm il-viżjoni tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u tal-eks Ministru Mario De Marco. Madankollu minkejja dan l-investiment, il-Gvern preżent tinqas milli jifoka fuq l-ħtiġijiet tar-residenti.